min ifarfar mill-eks Prim Ministru u min joħroġ u għalih. Hija din is-sitwazzjoni preżenti fil-kamp Laburista wara d-dikjarazzjonijiet li għamel Joseph Muscat tul ix-xhieda tiegħu fil-qorti meta taħt ġurament kienet iwieġeb dwar l-iskandlu fid-deal tal-bejgħ tal-isptarijiet lil Vitals u Stewart. L-eks Prim Ministru Joseph Muscat kienet jixhed fil-kawża li fetaħ l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fil-qorti. Joseph Muscat qal li l-kabinett li kien imexxi kien jaf b'kollox dwar il-kuntratt tant li ddiskutih xejn anqas minn 12 darba fuq livell ministerjali. Mistoqsi minn Net News, il-Ministru Owen Bonnici iddefenda dak li qal Joseph Muscat. Fejn jidħol dan il-ftehim tal-Vitals kien hemm diskussjonijiet fuq livell ta' kabinett fl-amministrazzjoni preċedenti ġifieri fi żmien it-treġija tal-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat. Iżda l-Ministru fl-istess waqt ammetta li l-affarijiet setgħu saru aħjar. Dwar dan il-ftehim innifsu, jiena nemmen li hemm xi wieħed itejjeb fih, ġifieri jiena nemmen li hemm xi wieħed jipperfezzjona u jimmeljora. Min-naħa l-oħra, il-Ministru Justin Caruana li wkoll kienet parti mill-kabinett farfret milli tagħti raġun jew tgiddeb lil Joseph Muscat. Kien hemm ministri li qalu dan mhux vera, min qed jgħid il-verità Joseph Muscat jew il-ministri li qalu li Vitals u Stewart ma tellawx quddiem il-ministri ta' dak iż-żmien qabel ġewwa Malta. Dak li jiġi diskuss fil-kabinett taħt l-ebda amministrazzjoni ma jista' jingħad pubblikament. U allura nerġa' ngħidlek illi hemm diskussjonijiet għaddejjin u meta jkun hemm eżitu kulħadd ħajġi informat fil-mument opportun skont l-eżitu tad-diskussjonijiet li għaddejjin. Il-Ministru Caruana eletta mit-13 il-distrett ma kienx taf twieġeb kemm sar investiment minn Vitals u Stewart fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Kemm intefqu flus fl-Isptar ta' Għawdex kemm ilhom li ġew Vitals u Stewart? Bħala numru ma nistax ngħidlek, però bħala utija nista' ngħidlek illi kien hemm improvement kbir fil-kwalità tas-servizz. Taqbel li għandu jibqa' dan id-deal għand il-barranin flok jingħata lura lill-Lawċin? Jiena naqbel illi għandu jkun hemm investiment fl-Isptar ta' Għawdex għaliex aħna ċittadini bħal kull ċittadini ieħor Malti. Intant, fi sviluppi oħra, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid Dimek ressaq ilment ma' Television Malta u mal-Awtorità tax-Xandir wara li fil-bulettin tal-aħbarijiet ma saret l-ebda referenza għal din il-kawża li qed tinstema' fil-qorti dwar il-bejgħ ta' 3 sptarijiet pubbliċi li ma' kawża kienet inbdiet mill-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Meta fl-istess kawża xed l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. TVM naqas ukoll milli xandar l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista maħruġa fl-istess jum minn Adrian Delija dwar l-istess suġġett. Dan in-nuqqas ħoloq sitwazzjoni ta' nuqqas ta' imparzjalità mill-Istazzjon Nazzjonali u żbilanċ kontra l-Partit Nazzjonalista dwar tema li hija ta' kontroversja ta' politika kurrenti biex għandir jonqos milli jagħti lil poplu servizz ta' aħbarijiet oġġettiv, fattwali u komplut.